L-odwa tajba, eżiz telespettaturi, saru ftit aktar mid-disa, aħna ninsabu f'xandira dretta illum il-ħamis, il-11 ta' wissu għalina huwa il-213 l-espresso. Kafejna bissa, għanna fina. Kif aħna Paola? Nixinna ma' jkell. Le. Le. Xitarani? Le. Kieku kellek xi ġurnata minn daw il-213 il-programm li qomt tajjeb inti? Kien hemm waħda ta'? Qomt fiha? Liema. 25 ta' Ġunju, kien l-aħħar programm. Le, l-aħħar programm l-ewwel ta' Lulju kien. Sorry, l-ewwel ta' Lulju ħadżbal. L-aħħar programm tal-appartament l-ieħor, mbagħad ġejna l-villaġġatura. L-ewwel ta' Lulju hawn vera tajba, bosra xi qed issa nkompluh. Oġġa ġejt nilqu' ħażin. Ma dejjem tgerger. Ole xi nagħmel persona fil-ħodu. Dejjem tgerger. U nixtieq nagħmel klarifika. Ejja, ftit fawla l-ġingil, press conference. Wejn? Eh. Dal-ħodu gideb fuq Facebook. Gdib fuq Facebook. Ġej tgħid li nrid tistess. Jiena daw bil-qiegħda, għalija ejja ħarin nidu l-izrat kontent. Min rid tistessu. Ara emej, ej tissewwa xejn li fissewwa. Hekk alla jgħid. Jien qed tilha, ejja nieħdu ritratt għax għadda ma tellajniex ritratt. Qatt li għal fejn sejjer hemm, bil-wiefa. Ejja l-aħħa nieħdu stessu qatt li dejjem bil-wiefa. Hekk iwa, min tiret li nieħdu ritratt? Li nieħdu ritratt iwa. Ma mhux iġiet. Min rid stessu. Chris, min rid selfie. Ejja, hekk iwa, imma r-ritratt tiffintaħu. Jiena qed x'tib ta' ritratt nieħdu. Jiena qed fuq Facebook. Ħatejt ma' Malta kollha li jiena kdib fuq Facebook ngħid, għax hi riedet stessu. Ma inti ma inti snin nħobb nidher ara minnu minnek minn ħobb jidher li żied. Xandu xi jaqsam. U jien nafdar od wej ħan nibdew ħabu. Erġor qod. Tbattar d-nej. Ħare ma xek titbattar inti li titfanna ħal-oħra. Bonġu lil bonġu. Kalla jgħini. Bonġu lil Mario, bonġu Mario. Bonġu bonġu. Inti kont hawnhekk, min rid selfi. Min ninsejt. Aħjar ma jidħolx fi għadil bil-ċeċa. Isma' minni għax. Tara. Dawk it-tnejn issa nkellim hemm wara. Mhux inbilli. Mhux inbilli fihem id-doppju tiegħi. Kemm it-tul. Mil-persuna summa, kważi l-istess. Ħbieb, idħlu fuq il-paġna tagħna ta' Facebook. Mhux qed titħata int? Għid din għalmenu, fejn irġi jidħlu fuq Facebook? Idu fuq Facebook, għadu sejrin hekk, għal xoħor fuq l-isfel u mbagħad isibu l jinna. Mhux ħadd sejr hekk illu. Arsuħ il fuq l-isfel. X'hekk? Inti tħobb tarsu l-fuq l-isfel? Għax iddih ikollu għaddejja hemm. Eh? Ikollu. Ara, qed jagħmluna l-indirizz hawn taħt. Qed taraħ? Il-P.O. Box tal-Espresso. Facebook.com/EspressoTV. Itlu hemm u offsonna like. Tiftakar darba kont nikla u ma nafx ġrali fil-mobile kif iġġenninti. Ejwa. Taf x'insejna nagħmlu llum? X'insejna? Eh? Għandna naqra mużika sur direttur. Għandna naqra mużika piano bar għandna llum. Piano bar. Ollina naqra ħna rax għandna. Ġifieri nara tintlaqu l-piano suq fuq sieq. Il-ħakna 19,000 like fuq Facebook! Għalli ma kont! Għalli orant, ma namlu xkarta! Għax bejnietna l-printer mux taħdem biex namlu 19,000. Ek, għettifem, jissa taf xnamlu, jissa taf xnamlu. Inselbu l-pjanist għalli. Inselbu l-pjanist, jiva. Il-residenti għalli. Inselbu l-pjanist għana, residenti. Jistħi, ma jistħi, ma jidirx. Maestro Senso, ek jismu. Maestro Senso. Għanna kawxa għadsew. Ibda minni, kumpli minni. Issa kif nelfu, 19,000 u għanna xie 19,000. Kif nilħu 20,000? Nollik, Paw. Ara se tnejt kif nilħu 19,000 u 20,000, wahda fuq spalti, Paw. Imma inti biħsibek ta' minn xie challenger on duty? Inti mbagħad ir-raġunijiet ta' wara. Li għax hekk taħsibek ta' minn xar id-dar u tagħmlu fuq dari. Ma tittaħsew. Ma 20,000 nolli l-Pawla fuq spalti. Tajjeb issa naraw. Bonġu Mario, kif għandna? Ba' Spencer ħallina da' s-sajfim. Ba' Spencer għallaj diħi Gloria talla. Kem daħħa. U laħħu. Tafu xie s-sajfim. Tafu xie s-sajfim t-kemmu Mario. Mux fuq id-djaru kif nishtu għin bija u namlu. Edda, tafu xie s-kunet t-kemmu l-ġemma l-ohra. Xandek ta' għamel? Eh. Biex biħi u biex xisli? Proset. Proset. Bonġu Mario, tlaqna. Bonġu, kontri, et u blajmatalkom, għajjem tu għuni. Ċuċa tal-ingrazzjoni. Il-fallaw għadna l-qidin. Inti, jina li. Mela, il-ġimgħa l-oħra semmejna ħafna punti ta' x'għandek bżonn meta tiddeċiedi li tbih proprjetà.
nsemmejna fost l-oħrajn illi trid neħħi l-emozzjoni. Jiġifieri dik il-ħaġa li għaxgħu ġewwa mill-kollox jiena, u għaxgħu hawnhekk li ngħix ħafna snin, u għaxgħu hawnhekk marbut ma' qalbi, dik l-ogħol ma tittamel. Omba tittamel l-affarijiet il-proċeduri normali, karti, permessi, periti, biex ovvjament inti preparajna il-groundwork. Eżatt, biex il-hurdles inkunu biżnihom u neħħejnihom u tfajnihom warajna mill-bidu biex hekk ikun hemm xi ħadd li huwa interessat. Ma noqogħdux niġu bil-problema, imma di fija permessi sew, imma dil-kamra fija permessi, imma hawnhekk alright, imma IPC certificate għandek, u hekk ftehimna li tagħmel il-groundwork l-ewwel, ħalli il-preparazzjoni onesta. Illum ħa nitkellmu fuq il-famuż prezz. Da kulħadd jixtieq iġib l-aqwa prezz li jista'. Fil-fatt hemmhekk kont waqafna. Kif tiddeċiedi jekk jiena ħanbih il-proprjetà tiegħi? Kif tiddeċiedi il-prezz? Ġif taqbad tfajjar wieħed? L-emozzjoni tgħidlek u dejjem qalet u fil-fatt waħda mill-problemi li kien ikonna mhux għax illum m'għadix ta' imma t-tonqos illi meta bniedem jiddeċiedi meta familja jew bniedem jiddeċiedi li jiddeċiedi il-proprjetà tiegħu. Aħna tkellimna wkoll li għax ikun hemm problema, tista' tkun problema ta' saħħa, problema ta' għax forsi qed jisseparaw, whatever. Issek trid issolvi l-problema bid-dar. Meta tkun finanzjarja, diġà psikoloġikalment bniedem jaħseb illi diħa nsolvu kollox u l-prezz. U dak huwa ħażin ħafna, u ngħidlek għaliex. Xejbu se jinbih ħoli ma' ħadd li huwa daqshekk ignorant dement li ma tkunx iddisprat li trid dik bil-fors illi ħajaqbad u jixtri above market value. Għal daqstant, qabel kien jiġri li proprjetà ġdida fuq is-suq kienet iddum xi siċċur on the market għal xejn overpriced. Għax tkun għalja. Għax tkun għalja, un bat il-nis jibdaw jirreza għax il-pressures, ikun għat jafsu fuqom dik il-problema għedha tikber, jibdaw jirrealizzaw illi il-prezz, l-asking price, huwa above market value. U nibdaw imbaxxu, imbaxxu, imbaxxu. U proċess li s-soltu jieħu meta tkun dar sabiħa, a couple of months. Biex tbieħ? Biex tbieħ, ħadd tiddreggjah sena u nutli u unfortunately. Minħabba raġuni li l-prezz huwa. L-emozzjoni, inti ħassejt illi għax għaddejt il-kanen inti id-dar u l-madum ġibtu minn fuq katalgu speċjali. U napprezza ta', però at the end of the day ħadd ma jinteressa. Dawn huma affarijiet illi bla dubju ta' xejn rridu nikkonsidraw. Jiġifieri forsi vera illi ngħid isma' jiena l-proprjetà tiegħi pereżempju naħseb tiswa 150,000. Imma mbagħad hemm l-affarijiet l-oħra li inti tittara, ġifieri x'kont se ngħid. Il-post fejn qiegħda. Eżatt, eżatt. Fil-fatt kont se niġi għal dik il-mistoqsija x'i semmi pereżempju il-post fejn qiegħda wkollox. X'i ddetermina il-prezz? Eżempju il-post, jien naf kemm għandek mamar tas-sodda, iż-żona pereżempju, jien naf il-veduta, jekk hux fejn il-baħar, x'i ddetermina l-prezz? Ara, fuq kollox, il-prezz jiddetermina id-domanda. Iktar ma tkun kbira d-domanda u s-supply u anqas, il-prezz jola. Imma pereżempju jiena li ddeċidejt li għandi appartament 3 bedroom. Xi tittam. Urid inbieħu, kif se nkun naf jekk hawnx domanda li ħjuli? Mela, to determine the current market value biex nidderma dak il-valur li jiswa llum il-proprjetà. Illum għandna l-mezzi, illum għandna l-famuż internet illi biċċa għodda li tista' żgħa kemm tajjeb u kemm ħażin. Alright. U il-websites ta' huma llum live u nistgħu nitlu jiena l-estate, jiena għamel estate agent by profession in 32 years estate agent. Kiku jien id-dar tiegħi, nidħol 5, 6, 7 websites lokali u nagħmel search għall-proprjetà. Simili tiegħi, pereżempju, jekk jien għandi flat Birżebbuġa, mhux Birżebbuġa toqgħod, quddiem il-baħar, jiena ħanfittex flat simili tiegħu. Issa. U tfittex u tibda tara l-prezzijiet.
U l-prezzi ġeneralment varjaw għax anka naħseb Birżebbuġa, mhux naħseb Birżebbuġa fuq il-Vrant. Hemm l-aħjar parti, l-ar parti ta' bħal taslima. Hemm is-Sunnyside, hemm in-naħa tal-Fortizza, hemm u l-prezzijiet ukoll varjaw, jiġifieri il-proprjetà speċjalment taslima, kważi l-prezzi varja bil-metri. Mhux bil-mit piedi bil-mitej piedi bit-triq, bil-metri. Allora tibda tiddetermina bil-mod il-mod u tieħu. Idea? Idea. Ċar, għall-inqas meta inti tibda taħseb dak il-binarju li inti xtaq iġib 200,000 tiegħu l-appartiment meta l-current market value jurik illi jiswa bejn 120, per eżempju, għal 160. Hemm 40,000 differenza. Dik l 40,000 tista' tgħallem kemm il-pożizzjoni fejn hija u kemm it-type of finishing. Qed tifhimni jew pereżempju l-importanti meta tfittex, fittex xi ħaġa veri simili jekk għandek 3 bedrooms, ħadd tfittex għal 3 bedrooms, jekk għandek 3 bedrooms u garaġġ. Hemmhekk imbagħad jisu bejn wieħed u ieħor tara. Iddeterminajt il-prezz. Tara l-prezz. Issa, meta tiġi biex tbih? Ma taqafx hemm l-affari. Da żgulli ma taqafx hemm, imma meta tiġi biex tbih? Jien naf kellek jinnaf żewġ tit-tfal, issa żewġu pereżempju. U allura t-tara d-dar tijak kbira. U t-tit-ċekken, għax issa għandi kbira, għandi 60 sena jena. Bħedġ biex biex. Għax t-tembri kalla. Eżempju, eżempju. Kif passat li dal-ħodu, ġejiet għandu 60 sena. Għara kiku ta' 60 sena kif għandi l-istaport li li l-fall fil-ħodu. Jina għobdu t-laqt, kif għem puntu. Għara jina għedlu għastetiru, mu għek li n-għan s-sapur għara. Trafli des, eh, għorra, dafna. Għandi 60 sena. Stintet jiddi li ta' għamel, ġifri għandi 60 sena, jidda fit-fall tijaj, per eżempju, z-zogġu. Tajjem, xieġġi xieġġi u t-tintet jiddi għad biex. L-ewwel tittaħseb jekk tiġaħseb x'proprjetà oħra fejn qatt mur. Din x'jiġi l-ewwel fejn ser tmur inti jew l-inbigħ jien. Jiena dejjem ngħid li bil-flus ta' metriq fil-baħar. Jekk inti bgħet, jekk inti qed tfittex biex tixtri. Għax huwa naqra proċess. Jekk inti qed tfittex biex tixtri u jogħġbok xi ħaġa. Għax tgħid jogħġbok xi ħaġa minn hawn minn hemm. Inti wasalt f'punt fejn ġammijajt, ma tistax tikkommetti ruħek meta l-post tiegħek. Għadu ma' nbiex, il-post jek jista' jinbiex ħada, u jista' jinbiex sena unof soħra. Naqblu? Ġek. Naqblu? Jina għana minna bil-kontra. L-ewel il-bieħ, un bad bil-flus, tixtri mill-ewel. Naqblu? Ovvijament, f'dak il-proċess ma tfitt tibda t-identifika xi proprjetajiet. Mux ovvija, inti, meta ngħidu nbiex, dan mhux qed bih bot ħalib, hemm proċess kitbih, l-ewwel isir konvenju, u ġeneralment minn konvenju għal-kuntratt ikun hemm tliet xhur. Issa, jekk inti tħoss li ħadd tkun ippenikjata għax fit tliet xhur ma taħaqx issib, tista' tgħid illi jiena konvenju qed nagħmlu twil sitt xhur, tisa' xhur, sena, mhux iktar minn ħames snin imma jekk jaċċettaw il-ġiex ngħad, ovvjament. Wara li tiddetermina l-prezz bejn wieħed u ieħor, għandha li waqt li kont għaddej f'dak il-website tal-estate agent, inti tinnota xi aġent inti importanti li ssib aġenti tajbin. Mhux ta' kumpanija waħda biss, ta'. Aġenti li jekk jista' jkun jispeċjalizzaw fl-erja li tgħix int. Okej. Għaliex? Għax dak huwa dak li jiddetermina current market value x'jaf kull triq u kull post li hemm available kemm jgħat għaddej. U tagħmel appuntament magħhom. U semmejt ma tagħmlux ma' kumpanija waħda. Biex ikollok l-għażla. Inti. Dej, ġifieri jekk jiena rrid inbiħ l-appartament tiegħi. Ġifieri nillistjaħ ma' kumpanija A, ma' kumpanija B, ma' kumpanija C, ma' kumpanija D. Jien personalment. Il-loġika tajt, jekk għandi prodott u rrid inbijaw, iktar hemm ċans inbijaw jekk nagħmel għaxar reklami, milli nbijaw, milli nagħmel reklam wieħed. Naqblu jew ma naqblux. Jien ma nidħol nintrabat ma' ħadd. Miħaj biss, miħaj biss. Mux nis għandek pala kod għaddek, kik għandek supermans. Nażel l-aħjar aġenti, jek jista' jkun kif qed jispeċjalizzaw. Di jispeċjalizzaw fl-erja tiegħek. Jekk jinqot il-kalkara nara min jiffoka fuq dik iż-żona. Nagħmel appuntament magħhom, tlieta erba l-ewwel għall-bidu erba' aġenti, inġibhom biex nillistja l-proprjetà jieħdu r-ritratti fil-każ tal-anka meta jkun il-proprjetà vera sabiħa u up to standard nieħdu anka video free of charge.
U kull aġent itina il-current market value li jħossu. Jien kieku jiena naqbad dawk l-aġenti kollha, nara l-valuri li tawni u nagħmel average tagħhom u ngħid jiena bej wieħed u ieħor. Ħanolli forsi 2%, 3%, ħajkolli fejn ilgħab il-prezz għad-discount, ħalli jiena neħ. Il-ġimgħa dieħla Mario nifokaw dwar kif jaħdmu naqra l-kumpaniji tal-proprjetà, ġifri pereżempju, jien naf jekk jiena ħanbih 150,000. Il-commission tal-aġenzija tal-proprjetà tkun il-fuq minn dik il-150,000 jew taħt il-150,000. Jiġifieri, jekk il-kumpanija tieħu jien naf 1% commission, dik il-1% commission fuq il-150,000 ħanolli l-prezz biex dik tmurant il-kumpanija jew ħanbaxxi l-prezz. U fid-dejjem ma jifdallix 150. Tajjeb, nibdew minn hemmhekk. Grazzi Mario. Ringrazzjakom it-tnejn, bonġu, grazzi tal-entertainment. Grazzi lil Mario Fenek li huwa konsulent tal-proprjetà. Jekk għandkom xi mistoqsija dejjem aħna nħeġġukom biex titlu fuq il-paġna tagħna ta' Facebook u titkellmu magħna hemmhekk. Inħeġġixkom għaliex aħna fuq Facebook inkun qed intellgħu anke l-messaġġi promozzjonali tagħna, it-telebeħ, l-informazzjoni kollha li jkollna matul il-programm jiġifieri. Paġna. Xi stessu. U issa fil-fatt wara l-messaġġ promozzjonali naqra u naqra kummenti. Kif tgħidli boss? Imma jkun hemm ta'. U mela. Il-biraħ taf li kien. Ġidda niftħu l-hemm. Eħ, konzenni. Taf li l-biraħ kien nalfu minn 500 risposta. Illa jiena. Eh? Issa llum niftħu l-envelope. Xi stess x'ħanatas. Laqna. Messaġġ promozzjonali, bless you.